Bħala parti mill-investiment li tisir fir-riċerka lokali, tnieda proġett ġdid b'kollaborazzjoni mill-Università ta' Malta għal kontra l-prevenzjoni tal-kanċer tal-imsaren. Dan jagħmel parti minn kampanja wiesa ta' inizjattivi innovattivi u għandu lan li jtejb il-kwalità tal-ħajja tal-komunitajiet tagħna. Il-professur Gottfried Grek mid-Dipartiment tal-Patoloġija fil-Fakultà tal-Mediċina u l-Kirurġija fl-Università għalli dan kollu importanti ferm u se jkun qed isir biex anke jinkisbu kampjuni tal-komunità fejn l-epiġenetika umana ikkodiċi importanti u għalhekk li l-proġett se jkun qed jgħin biex tiġi promossa ħajja aħjar. Dwar il-kanċer tal-imsaren li hu t-tielet l-iktar komuni fid-dinja, inkluż fost persuni ta' età żgħira u b'waħda mill-aktar rati għolien ta' mwiet, dan il-proġett sejn biex isir aktar studju u l-effetti li jkun hemm. Nixtiequ li bda l-proġett ngħinu u nissapportjaw anke l-screening fuq ħafna qatt ta' aims li għandna. Tajjeb waħed minnhom huwa awareness, tieni wieħed huwa li nkonna iktar tests innovattivi billi nifhmu iktar informazzjoni ta' it-tumur meta jkun iktar bikri ħalli nkun nistgħu nifhmu x'test nistgħu nagħmlu u biex nistgħu ngħinu wkoll l-screening. Is-Segretarju Parlamentari għaż-Żgħażagħ ir-Riċerka u l-Innovazzjoni Kita Zopparditanti għal kif hu tajjeb li jkollna pajjiż b'saħħtu barra li jkollna ekonomija b'saħħitha. Wara diġà tniedew proġetti innovattivi ta' riċerka, din id-darba kien imiss il-qasam mediku bil-proġett li nbeda mill-Laqda Ħamrun Ħanin li risqet il-proġett mal-Università ta' Malta. Is-Segretarju Parlamentari qal li grazzi għal żieda sostanzjati allokata fl-aħħar budget dan il-proġett seta' jseħħ mill-Gvern. Dan mistenni naqqas il-tiġi tal-proċeduri mediċi bħal kolonoskopi bla bżonn waqt li se jifranka riżorsi prezzjużi fis-sistema tas-saħħa u jindirizzahom għal min verament jeħtieġ il-kura. Aħna ngħidu li l-bniedem m'għandux eżes mis-saħħa tiegħu u fost l-oħrajn illum qed nittrattaw marda serja li tolqot lil diversi minna familjari, ħbib tagħna, eċetera, li hija l-marda tal-kanċer. U permezz ta' dan il-proġett ta' riċerka u innovazzjoni se nkunu qegħdin nagħmlu din ir-riċerka fil-qalba tal-komunitajiet għand in-nies f'qalb in-nies u propju se nkunu qegħdin nisħu kemm il-prevenzjoni hija aħjar mill-kura.